Il-Ministru għal ġustizja u Reforma fis settur tal-Kostruzzjoni Jonathan Attard ikkondanna l-attak li fetaħ Kevin Kassar fuq ġedikatura fl-axħar jim. Ma l il-Ministru Attard reagisġa għal-mort li biħ Kassar ħaten Beppe Fenekadami esprima nuqqas no ta' u kundan nalfat li l-orti f'żow sentenzi separati irreberrat e li s-sit konsellieri u sinki li kienu għakkusati ta' fondi europej u li jifruddaw li kumita ta' tal-Unjoni Europeja. Kassar fl-artiklu publikat fuq il-Shift News fejn no u selettiv fost il persuni involuti u għamil enfasi bis fuq Klodet Abela Baldakino għax insertat kandidati u rappresentanta tal-Partit Laburista għal li rati għet jimxu bede. Għadam bigwi, u saħan sitra għetja manipulaw il-liġi kif u għuma. Il-Ministru għattard ir-reġġiċa għadan kollu billi għalinna ek. Meta ujħed jattakka direttament l-ġudikatura huwa mill-aktar deplorabli u fuq kolloxina jena u kol l-dawk illi għedin fiskiet assolut f'kuntest li għandek il-ġudikatura li għed tġi attakkata b'dak il-mod. Għawna t tartin il-nojta u kol double istess kassar u personi uħrajn li għasimila u ma' attakki simili pal mumma dawk mill l-Aqda Republika u mill establishment nazjonalista Meta għvern jesprimu l-opinjoni tijaw dwar il-prinċipi li għandet il-ġudikatura. Meta nafu illi meta jkunem pronunzjament da parti tal-gvern bl-aktar mod responsabli jkunu tal-ewwel li joħorġu jiddefendu s-satna ta' dritt. Is-satna ta' dritt mhijiex għal akart is-satna ta' dritt tiġi difiża b'mod konsistenti u b'mod kredibbli u kif faħar mill-aħħar jagħmel il-gvern li jibqa' jinvesti biex nassiguraw li u reformi li jsaħħu s satna ta' dritt u kollox isaħħu anka l-indipendenza tal-ġudikatura tagħna.